għamlu li vendikazzjoni politika oħra u din hija inkwetanti għal ħaddiema kollha, speċjalment lejliet jum il-ħaddim. Dan kien kliem Norman Vella l-ex producer u preżentatur ta' TVM u ex producer ta' Xarabank u biografiji fuq TVM wara li l-4 filgħodu kellha tinqata sentenza mill-Kummissjoni dwar l-impjiegi fil-każ ta' Vella kontra l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat u s-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar għaliex tneħħa mill-PBS b'diskriminazzjoni politika. Sentenza li ma jingħatax minkejja li skont it-tmexxija tal-Kummissjoni hija konkluża dan seħħ kaġun tal-U-turn li għamel l-avukat tal-Prim Ministru Pawlu Lija. Fl-10 u 12 ta' April Pawlu Lija aċċetta li tingħata sentenza minkejja li membru tal-bord kellu jkun assenti fil-qorti waqt is-sentenza. Iżda l-4 ftit minuti qabel kienet se tingħata is-sentenza, Pawlu Lija iddeċida illi ma jaqbilx. Wara 11-il sena il-Kummissjoni kienet lesta rajtuha f'idejhom bis-sentenza dwar dan il-każ. Imma oħroġ il-għaġeb lejliet l-1 ta' Mejju, lejliet jum il-ħaddiem. Jiġi hawnhekk l-avukat Pawlu Lija u fissem il-Prim Ministru. Fissem il-Prim Ministru jgħid jibdel l-opinjoni u jsib oġġezzjoni biex is-sentenza tinqara llum. B'Norman Vella jistqarr li dan huwa insult fuq il-ġurnalisti. Ir-rebħa tiegħi kif għadlek ġamilta, ġifieri l-iktar li għandhom ikunu rrabjati għal dak li qed jiġri huma intom il-ġurnalisti li nqiskom bħala kollegi għax dan huwa insult għall professjoni tagħna. U tu wkoll il-ħaddiema Maltin u Għawċin għax din hija kummissjoni għall-impjiegi, din hija il-kummissjoni illi hija maħtura mill-Kostituzzjoni tagħna biex tipproteġi lil kull wieħed waħda minna hux laburist, hux nazzjonalist, hux bla partit kontra id-diskriminazzjoni politika. Kollox beda ftit xhur wara l-elezzjoni tal-2013 propju fl-ewwel ta' Lulju, meta Norman Vella kien intbagħat jaħdem l-ajruport bħala Border Control Officer wara li jintemm l-impjieg tiegħu bħala producer u preżentatur fih dan ix-Xandir Nazzjonali. Huwa kien ressaq rikors kontra l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat u s-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar fejn talab lil kummissjoni dwar l-impjiegi sabiex tiddikjara t-tneħħija tiegħu mill-PBS bħala waħda ta' diskriminazzjoni politika. Fatt li kien ikkonfermat mill-qorti perseduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale f'sentenza ta' libell wara li f'xhieda ta' John Bandi dak iż-żmien kap eżekuttiv tal-PBS ħareġ illi Silvio Xerri dak iż-żmien Chief of Staff fil-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali kien personalment intervjena sabiex jiġi żgurat li Norman Vella jitneħħa mill-PBS sabiex jintbagħat jaħdem l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, xhieda li skont il-qorti kienet waħda ikkorraborata minn dokumentazzjoni. Filwaqt li kienet ikkonfermata wkoll minn xhieda fil-qorti minn Kevin Mahoney li kien segretarju permanenti fil-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali illi konferma li dwar it-tneħħija ta' Norman Vella kien talab, jingħata u ħad direzzjoni politika. Wara dan kollu f'Lulju tal-2013 l-Uffiċċju tal-Prim Ministru kien iddikjara li Vella tneħħa mill-PBS għaliex il-programm TVM ma kienx se jkompli fi xhur tas-sajf. Iżda quddiem il-Kummissjoni dwar l-impjiegi kienet ġiet ippreżentata ittra illi fiha jingħad li Vella kellu jitneħħa mill-PBS għaliex huwa essenzjali għas-sezzjoni tal-immigrazzjoni fl-ajruport fejn Kert Farrugia xedt li kienu ħadu żball fl-ewwel raġuni. Manet News Vella insista li qatt ma rid li jkun ġurnalist li b'xi ħadd jiġbidlu l-ispaga. U rejt li nibqa' naħdem ta' ġurnalist fl-istazzjon nazzjonali mingħajr ħadd ma jiġbidli l-ispag u dak illi wedni qabel l-elezzjoni illi jekk iħoss li qed nagħmel ħsara l-Partit Laburista itini daqtej taħt iċ-ċunturin fejn iweġġa' wettqu huwa milli vendikazzjoni politika. Intant f'sentenza mogħtija mill-Maġistrat Marcen Farrugia kien ġie konfermat illi Norman Vella kien ġie arrestat mingħajr ma kien hemm suspett raġonevoli illi seta' kommetta reat, arrest illi seħħ wara li kien intqal li ħa ritratt ta' Kert Farrugia. Ġimgħa wara li bdej din il-kawża għax waqaftlu saħansitra bagħtu l-pulizija l-airport u arrestawni fuq il-post tax-xogħol mingħajr ma kien hemm lanqas liċken indikazzjoni li stajt jiena kommettejt reat. L-avukat tal-Prim Ministru Pawlu Lija dera l-Prim Ministru filwaqt li l-avukati Andrew Borg Cardona u Carol Aquilina qed jidhru għal Norman Vella. Il-bord tal-Kummissjoni dwar l-impjieg huwa immexxi minn Frank Testa. Issa is-sentenza mistennija tingħata fil-15 ta' Mejju illi ġej.